naħseb li kellna naslu sa dan il-punt għaliex l-università qiegħda f'sitwazzjoni tal-biki fejn il-parteċipazzjoni ma' kull sena li tgħaddi tonqos. Allura aħna ridna li noħolqu sistema li iktar tkun aċċessibbli. Wasalna sa dal-punt għaliex fl-università meta jiġi biex jiġi xi ħaġa dejjem qogħdu nkaxkru saqajna, nagħmluha bil-mod, naħdu jekk nistgħu nieħdu sena nieħdu tlieta. U aħna ħassejna li dak kien l-aħjar mod illi bħala żewġ studenti individwali jiena u Nathaniel nresqu dawn l-emendi aħna minn jedna u nispjegawhom mill-aħjar mod li nistgħu lill-istudenti biex fl-aħħar mill-aħħar l-idea tidħol. L-għanna ħari huwa ovvjament li tara aktar parċipazzjoni studenteska. Fl-elezzjoni tal-2015, l-aħħar elezzjoni li kienaw fl-università, il-turnout kien wieħed baxx ħafna, kien ta' 28%. Nemnu li proposti pal dawn huma aktar viċini realtajiet tal-istudenti l-lum il-ġurnata u nemnu li fl-aħħar mill-aħħar affarijiet pal dawn ħaj benefika minnhom l-istudenti ġenerali. Wieħed ma jistax jispekula ovvjament fuq ir-riżultat ħari ta' da kollu u tanka ta' proposta, dejjem jekk tgħaddi fl-AGM tagħda, però wieħed jistenna li jara qabża fit-turnout tal-vot għada biex nimxu u naraw li ovvjament dejjem id-deċiżjoni li ttieħdu dejjem isiru aktar viċin tal-istudent u l-istudent ma jibqax iħossu bħala esklus minn mid-deċiżjoni li ttieħdu vis-à-vis il-KSU.